Il-każ ta' tifel ta' 4 snin li miet f'dawn il-festi wara li fega waqt li kiel it-salzet ħasat lil bosta ġenituri iżda dan ma kienx każ iżolat. Filwaqt li Mixkejken għamlet dak kollu possibbli biex tipprova ssalva lil-bina li dan ma 8 ijiem fit-taqsima tal-kura intensiva, il-professur Simon Attard Montaldo qal magħna li kwalunkwe ħaġa fosthom ikel u biċċiet tal-logħob jistgħu jeħlu fil-pajp tan-nifs tal-ġisem tal-bniedem. Mingħajr ma daħal fil-mertu tal-każ ta' Xkejken li tilef ħajtu b'mod sfortunat f'dawn l-aħħar jiem, il-professur Attard Montaldo saħaq fuq l-importanza li l-ġenituri ikunu ma' tfal żgħar waqt il-ħin tal-ikel. Iktar id-daqs bażikament. U l-iktar ħaġa importanti, ma jagħtuhomx biċċiet kbar wisq, tifhimni? Banda l-oħra laqqas żgħar wisq, tifhimni? Għax xorta jeħlu. Imma l-iktar ħaġa importanti li meta tfal kun qegħdin jieklu, xi ħadd qed jagħmel supervision. Qed ikun hemm xi ħadd magħhom, tifhimni? Għax dik il-problema. Il-professur Attard Montaldo spjega li kwalunkwe tip ta' daqs jew tip ta' ikel tista' twaqqaf milli jgħaddi l-ossiġnu fil-ġisem tal-bniedem. Iktar ma jkun ibes u jisu raber forsi qar. Fimni? Ma kollox jista' anke biċċa ħobs bl-ilma tkun soft ħafna pereżempju xorta. Il-professur temm l-intervista bi spjega ċara ta' prattika li wieħed għandu jagħmel meta jara li xi ħadd qed jibdel il-kulur wara li beda jifga f'xi ikel jew f'oġġett ieħor. Fl-istess waqt appella l-kalma f'mument daqstant delikat. Pereżempju kienet qed tilgħab b'xi toys daw il-bricks iż-żgħar u f'gad. Daħlet waħda ġewħal u f'gad. L-ewwel ħares biex tara hekk tista' tara, f'dak il-każ neħħi. Hekk ma tistax tara, importanti ma tużax subajk u tagħmel ngħidu aħna blind sweep. Għax hemm ħafna iktar ċans li inti daħal iktar il-ġewwa u toħloq iktar problem. Ġifieri jekk tista' tara, tneħħi. Hekk le, trid bażikament iżomm il-baby rasa l-isfel fuq saqajk u tagħti ħafna daqqiet bidejk bil-pala ta' idejk fuq dara. Hekk. U trid tuża sforz. Eżatti, għax inti l-idea biex li toħloq xokk biex dik il-biċċa tikel jew toj tinqala u toħroġ. Mela tagħmel tagħti 5 daqqiet dawwar il-baby, erġa' ħares hekk tista' tara il-foreign body jew le f'dak il-każ neħħi, hekk le tagħti ngħidu aħna 5 thrusts, chest thrusts b'subajk u tagħmel hekk. Biex bażikament again qed tipprova tagħmel xokk, sforz biex il-foreign body tinqala. Hekk ma tirnexxix terġa' u terġa' tagħti 5 daqqiet. Tibqa' sejr hekk sakemm il-biċċa tinqala. Jew jiġu l-ambulanza jew xi ħadd jiġi jgħinek.